Bit-telliq għall-kap tal-Partit Nazzjonalista issa għandha l-ewwel kandidati ddikjarati bdew isiru dikjarazzjonijiet li dawn il-kandidati għandhom ikunu skrutinizzati minn kummissjoni u din il-kummissjoni tagħmel dak li qed jissejjaħ due diligence ta' kull min qed juri interess fil-kariga. Dan il-ħsieb sab l-appoġġ immedjat ta' Chris Said, wieħed miż-żewġ kandidati ddikjarati. Imkejjem fid-Dar Ċentrali qalu din il-linja ta' ħsieb hija battuta ċara lejn Adrian Delija li fid-Dar Ċentrali u bnadi oħra tal-Partit Nazzjonalista qed ikun allegat li għandu rabtiet li xejn ma jagħmlu ġieħ lill-Partit Nazzjonalista. Għad mhux magħruf għaliex inhi din ir-referenza iżda biex tiżdied il-pressjoni timxi din l-idea li jkunu skrutinizzati il-kandidati. Kiteb dwar l-ġurnalista esperjenza Dione Borg li qal li fost oħrajn għandhom ikunu skrutinizzati l-assi tal-kandidati u miegħu qablet Defni Caruana Galizia. Meta kompla magħhom Chris Said qal li matul it-tmexxija tiegħu Simon Busuttil dejjem saħaq dwar ħtieġa li kull min jagħti semmu fil-Partit Nazzjonalista għandu jagħmel dan b'sens ta' dover, rieda tajba u fuq kollox b'onestà. Fakkar li kienet deċiżjoni ta' Simon Busuttil li qabel ma kandidat ġie approvata l-elezzjoni ġenerali li għaddiet der quddiem kummissjoni magħmula min nies tal-affarijiet tagħhom fejn analizzaw u għamlu due diligence ta' kull kandidat. Jidher li din il-proċedura għandha tirrepeti ruħha l-elezzjoni ta' kap tal-partit. Bekk il-Kunsilliera tal-Kunsill Ġenerali u wara it-tesserati ikunu moħħhom mistrieħ li aħna l-kandidati li għalina qed jivvotaw li potenzjalment aħna Prim Ministru futur m'għandna xejn fil-professjoni u jew in-negozju tagħna li jista' ixekkilna milli nkunu ta' servizz denju u xieraq għall-Partit Nazzjonalista u għal pajjiżna, kiteb Chris Said. Chris Said qal f'każ li t-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista tilqa' dan is-suġġeriment jien dispost li npoġġi lili nnifsi quddiem din il-Kummissjoni għall-iskrutinju sħiħ tagħha biex hekk bit-tellieq għadha tibda diġà bdew jitqajmu d-dubji dwar kemm il-kandidati kollha għandhom il-kredenzjali li kieku jagħmluha mill-Kummissjoni. Sa issa qalu li tikkunsidraw bis-serjetà wkoll it-teżorier tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici Kalaxxone u Ivan Bartolo li ħareġ kandidat fuq id-9 distret u ma kienx elett.